Sinjuri għawek titla u koll il-tminja u l-ħar tġirija tal-program ta' nallum. Aldar boħra dinija il-sitt tiġrija kwalifikatorja mill-Bavaria Gold Championship għawek kampjonat kompjonat ġdijt fostna fuq il-distanza del-2640 metru għal-daunizvim għal-tal-klassi Gold. L-ħar ħar parteċipanti f'din il-sitt hit u um minnom jintazlu erba oħra biex bekki 24 izbimel il jamlu għal fazi ta' semifinali b'numru numru 1 Abrigo Dubuġit 2 bajro Dirati b'numru numru 3 Triumf Ferm bil-numru 4 Drovjer Vil 5 Anel Amiral de 7 Dream du Chatolt b'numru numru 8 Jaxen de 9 Tartanian Franz 10 Eden Petevinier bil-numru 11 Kax de Boregara għek bidu ufficiali għal din il-tġrija nata ftit tal-momenti il-UMEC -il bidu tajjef kellu dak li huwa il-Z Zimmel ta' Rodnigat, mek il-numru 5 ta' Miral De pero jessa abes mill minn Dream du Chatol, Zimmel awek ta' Klint Vassalo, Zimmel piuttos Dit, ġewa pajizna di ġagġera, darbit, blaħar dera tijaw, kellu prazzament fit-tini posta, awek edin taraw mar fil-kmant ta' din il-tiġrija fejn edin taraw propju lilu lu segwit minn dak li juwa Amiral De bat drop vjervil, għetimur fil-tilet edizzjoni l-Vincent Gigo, segwit minn naħati min minn de Boregar il missio minn Alan Spiteri li minn naħata ġewa tijaw jara li labrigo dubuġi u kol min minn sidu Chris Vassallo wara dawn un bat parteċipanti juħra fostomanna Emmek li l-ċibajro dirati li minn naħata barra tijaw jara l-dak li juwa jemmek zimel d'Artanjan Franz segwit wara suzawni d'Artanjan Franz minn baratijaw kellu tijaw kello l ferm li jissa jgħati jgħati assalt jemmek ta' din il-tiġrija propju zimel ta' Jean-Claude Faċ jgħati il emmek l naħa ta' barra ta' lider jinexilu forsi jahzdu xiftit f'din il-fazi kun trijon ferm li għatiju e il-vantaċ pero għati rezisti Tajjeb jieb emmek drim duċa tolt li bil-kurva u kol favori f'din il-fazi jinexilu kol jiddefendi il-lid tijaw emmek għal kem trijon ferm għati kompli il-vantaċ issa kważi ta' tull għal kem għal darboħra jgħati rispondi Dream jieb tolt perk Jean Claude Jazel il illi jidħol wara dar awek, tiaw, il leader awek biex iserra ftit il-parteċipanti għaw f'din il-fazi ta' tiġija ma tista' fadal 1100 metru għat mim et javvanza ed empet vinjeru kolla n il-baldakino fuq il naħata barra f'din il-fazi ta' tiġrija minna brigo Dubuġija għawek għaldar boħra taħt pressjoni Dream duxa Tolt il jissa għandu ovvjament tulbis il-vantax minn ed empet vinjer l-aktar zimel li ġej frisk għawek blattak tijaw fuq il-leader un bat trionferment għvedna iżom il-pozizjoni ta' il-lider un bad segwiti minna ħata minn Amiral de Bollieu u Abrigo du Buġi jirissa javvanza mjek wara edin Pete drop vervillu u koll tila tajjeb, fdin il-fazza ta' il tijrija mjek madwar il-sit post minn ċibajro dirati dar Franco Jan Fransu, kax deru bori gard jissiltu u komplu van dan il-grup ta' partecipanti biex minnom jintazdu lewe l-erba wek il-jam għal-fazza ta' semifinali fuq u dima nabdil għawek beden Pete Vinier jissa jirne għal dar boħra ċi bajro jemmek, suzawni, il-li zim il-dream duċa prova għad postu per din darba ma jkunx possibli għal jieħax edem peti vinjeri, jirne xilu, jgħala jemmek mal naħat arrejl, jibda l-attak fuq pero jissa, ta' Abrigo de buġi li kiddi li kinti la moti tul li triq kolla drob jervil għad jibrofa, jattak jemmek il-trium ferm għal dik li jja, il-tilet pozizjoni daħlu fi dritta finali, Abrigo de buġi għawek minn il ferm, u għedden Pete vinjera għawek u abrigo għode buġi tandu. minn jean claude Kull zimeltijaw, trion ferm, abrigo debuxi, johro xebieħ abrigo debuxi, abrigo debuxi minn trion ferm, ed-dempe definjeru drog vervill il-lijal u fit il u irraba pozizjoni għawek dawnu ma l erba parteċimanti il-lijamlua għal-fazi tal-semifinali tal-Bavaria Gold Championship għawek ah, l-axar hit marret għal-Kris Vassallo u il-zimeltijaw, abrigo dubuxi il-libek ħaret xebbieħu din l-axar tal-program tal Abrigo de Bucimela la trion ferm għawek fit-tminja u l tal-programm.